Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. GST is-servizz tal-kura paljattiva kif issa qed jiġi offrut lill-anzjani fir-residenza ta' San Giuseppe fil-Fgura. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja. Il-kura paljattiva f'pajjiżna kienet ġiet imnedija bħala studju pilota fid-dar residenzjali tal-Imtarfa f'April tal-2022 u kienet ġiet estiża f'numru ta' djar oħra. Ġi spjegat kif il-kura paljattiva tingħata lir residenti li jkunu qed ibatu minn xi kundizzjoni kronika, kif ukoll min ikun qed ibati minn mart kardiovaskolari, kanċer, tuberkulożi li m'hemmx kura għalija, ħruq sever, trawma akuta jew fraġilità estrema ta' xjuħija. Is-Segretarju Parlamentari Ġużgalja spjega kif bl-introduzzjoni ta' dan is-servizz ta' kura paljattiva fid-djar residenzjali qed jiġi evitat ukoll li l-anzjani residenti jiġu trasferiti fl-isptarijiet għal din il-kura. Kura paljattiva hija dik il-kura li kollu bżonn persuna, mhux bil-forsa anzjan, imma f'dan il-każ qed nitkellmu fuq l-anzjani, li twassal sabiex dak li jkun inżommuh kalm kemm jista' jkun inżommuh komdu kemm jista' jkun f'dak il-momenti, fl-aħħar momenti, jista' jkunu l-aħħar momenti jista' jkunu l-momenti fejn il-mart ikun laħaq ċertu stadju avvanzat ħafna fejn inkunu rridu nżommuh kemm jista' jkun kuntent, kalm u seren. Bħalissa fir-residenza ta' San Giuseppe hemm 7 residenti li se jibbenefikaw minn din il-kura. Fil-fatt sar taħriġ li 17 l-infermier u 58 kere li jaħdmu f'din id-dar residenzjali u nxtara apparat mediku biex jintuża waqt dan it-trattament.